Nar is-Sibt u l-Ħadd 7 u 8 ta' Marzu se tittella l-ewwel edizzjoni ta' Kwareżima, Arti, Kult u Tradizzjoni b'Ris il-Malta Community Chest Fund fil-Palazz tal-Verdala, ir-Rabat. L-attività hi waħda varjata li tappella għall-familja kollha minn tfal sa anzjani fejn wieħed se jkun jista' jdu it-tomiet ta' tradizzjonijiet marbutin mar-Randan u l-Ġimgħa Mqazza. Il-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono fisret li l-iskop tal-attività minn barra li jinġabru l-fondi għal Malta Community Chest Fund u kol wieħed ta' apprezzament għat tradizzjonijiet lokali. L-appell huwa lill-poplu, partikolarment il-min għandu il-familji u tfal biex anke inderruhom u nagħmluhom iktar familjari ma' tradizzjonijiet tagħna, tradizzjonijiet li jimxu mal-ritmika anke tal-istaġuni u tal-festi. Iċ-chairperson tal-Malta Community Chest Fund Sina Buġejja qalet li importanti li l-poplu sa minn età żgħira jibda japprezza il-kultura ta' madwarna u fl-istess ħin tali attivitajiet ikattru l-valur tas sens ċiviku bris organizzazzjonijiet li jagħtu sosten lil min ikun qed jitfaċċa sitwazzjonijiet diffiċli. Il-biljetti li bdew minn donazzjoni ta' 10 euro b'aċċess għal ġurnata sħiħa ta' attivitajiet minn filgħodu sa tard filgħaxija jistgħu jinxtraw kemm fuq showshappening.com jew inkella midħul fil-jumejn tal-attività.